ليلة الشتوى جوا بتلم كيسها كبيرة فارمي فتوم دهلتهم ويلدت يبن قلبي لبيم لي صهنو ديكلوم فايرا ماريا وجسو ديكي كارديا. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U b'tilejżis l-lum qegħdin nofrdu l-Quddisa għal bżonnijiet tal-familji Apap, Kassar u Aġuż. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, Inta għamiltina ħolqien ġdid permezz ta' ibnek il-waħdini. Għatina l-grazzja li naslu għal-glorja tiegħu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżis, din hi l-fiduċja sħiħa li għandna fl-iben ta' Alla li jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rieda tiegħu u jismana u la darba nafu li hu jismana f'dak kollu li nitolbu, mela nafu wkoll li kull ma tlabnieh jinsab diġà għandna. Jekk wieħed jara lil ħuh jaqa' f'xi dnub li ma jwassalx għal mewt, wieħed għandu jitlob u Alla jagħtih il-ħajja. Dan qiegħed ngħidu għal min jagħmel dnub li ma jwassalx għal mewt, għax hemm dnubiet li jwasslu għal mewt. Imma jien mhux għal dawn qiegħed ngħid li wieħed għandu jitlob. Kull inġustizzja hija dnub, imma mhux kull dnub iwassal għal mewt. Aħna nafu li kull min hu mwieled minn Alla ma jidnibx, imma li mnissel minn Alla iħarsu mid-dnub u l-ħażin ma jmissux bidejh. Nafu li aħna ġejjin minn Alla u li d-dinja kollha qiegħda taħt idejn il-ħażin. Imma nafu wkoll li l-iben ta' Alla ġie u tagħna qedden biex narfu l-Alla l-veru u aħna ninsabu f'Alla l-veru f'ibnu Ġesu Kristu. Dan huwa Alla l-veru u l-ħajja ta' dejjem. U liedi, ħarsu irwieħkom mill-idoli. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Għannu l-mulej għanja ġdida fil-ġemma ta' ħbiebu u t-tifħir tiegħu ħajjifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew u l-izzjon bis-sultan tagħhom. Ngħidu il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajfaħru bisfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lill-fqajrin bir-rebħa. Ngħidu il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom, it-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom, dan hu ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Ngħidu il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir, dawk li kienu fart u dell il-mewt idda dawl għalihom.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ġie mad-dixxipli tiegħu fl-art tal-Ludija u baqa' hemm magħhom jagħmmed. Ġwanni wkoll kien qiegħed jagħmmed f'Għajnun, qrib Salim, għax dik in-naħa kien hemm ħafna ilma u n-nies kienet tiġi biex titgħammed. Sa issa lil Ġwanni kienu għadhom ma tefgħux fil-ħabs. Ġara mela li d-dixxipli ta' Ġwanni tlewmu ma' wieħed ludi fuq ir-rid tal-purifikazzjoni u ġew għand Ġwanni jgħidulu: Rabbi, kien hemm raġel miegħek in-naħa l-oħra tal-Ġordan, dak li inti xedt għalih. Is-sara huwa qiegħed jagħmmed u kulħadd sejjer għandu. Ġwanni weġibhom: ħadd ma jista' jirċievi xi ħaġa jekk ma tingħatalux mis-sema. Intom stess tistgħu tixhdu li jien qedtilkom li jien minniex il-Messija, imma biss li jien kont mibgħut qablu. Dak li għandu l-arusa huwa l-arus, imma l-ħabib tal-arus ikun ħdejh u jisimgħu. Jifraħ ħafna mista jisma' leħen il-arus. U dan hu l-ferħ li bih qalbi mtliet. Jeħtieġ jikberu u nixkien jien. Il-kelma tal-mulej. Hekk dal-Vanġelu li għadna kemm qrajna, hekk jerġa' jħodna fil-Galilija fejn hawnhekk hawn Ġwanni li qed jagħmmed u li għandu d-dixxipli tiegħu. Dan qed jippreparana anke għal festa tal-Magħmudija tal-Mulej li fiha naraw ukoll il-Magħmudija tagħna. U x'jgħidilna dan il-Vanġelu? Dal-Vanġelu jagħtina nistgħu ngħidu ħafna ħsibijiet, ħafna riflessjonijiet oħra fuq il-ħajja tagħna bħala insara. Waħda mill-affarijiet Ġwanni xjgħid. Ġwanni jgħidilna ħadd ma jista' jirċievi xi ħaġa jekk ma tingħatalux mis-sema. U din totta għalina l-koll. Totta għalina meta aħna nsiru konxi li dak kollu li għandna ġie mogħti lilna. Anzi, il-kelma aktar preċiża ġie misluf lilna. Issa xi ħadd jgħidlek imma l-ħajja tiegħi nagħmel biha li rrid. Dik hi gidba fiha nnifisha. Għax ankemm dinna ħajti dan hu ġismi ngħiduha bil-lingwa tagħna, dan l-istess ġisem hu rigal ta' Alla mogħti lili, mogħti lir-ruħ tiegħi biex permezz tiegħu jien inkun nista' nitqaddes nieħu deċiżjonijiet biex wara din il-ħajja l-istat tar-ruħ tiegħi jew imur igawdi l-Alla għal dejjem jew imur f'qiegħ l-infern kif qallem Ġesu. Di terminoloġija xi kultant ninsewha. Però n-novismi kienu għadhom jibqgħu il-mewti ċerta, il-ġudizzju u ċert, imbagħad hemm żewġ options, l-infern jew il-ġenna. U meta nindunaw naraw l-affarijiet f'dan il-kuntest, nindunaw li kull ħaġa li għandna hi mislufa. Anke l-istess bank li għandna taħtna u mislufa għalina għal ftit żmien biex inkunu nistgħu nipparteċipaw għal din il-qudiesa. Jgħaddu 10 snin oħra, 20 sena oħra, dal-bankijiet jintremew u jġibu flokhom affarijiet oħrajn. Id-dar tagħna, dak kollu li ħdimna għalih, ikunu tiegħek, tgawdihom, tirranġawhom kemm tirranġawhom, tħallihom il ta' warajk, ibidluhom kif jixtiequ huma, wara ftit ma jħalluhom il-ħadd ieħor bħal m'għamlu ta' qabilna għal miljuni ta' snin. Mhux għal 10 jew mijiet ta' snin, għal miljuni. U palazzi kbar, imperi kbar, nibdew nfittxu forsi nsibu ġebla waħda. Daw li kellhom miljuni ta' nies taħthom. Lura dan li jgħid San Ġwan ħadd ma jista' jirċievi xi ħaġa jekk ma tingħatalux mis-sema
Jekk nirriflettu aktar fuq dak li aħna nagħmlu l-qudiesa. Il-kelma propja tal-qudiesa tqaddes hija l-kelma Ewkaristija. U l-kelma Ewkaristija dik li tfisser ringrazzjament. Nirrikonoxxu li dak kollu li għandna u don u x'in niġuwaw flok nitolbu l-Alla x'm'għandniex u forsi ngergru anke lilu jew nissuġġerulu x'għandu jagħmel, nimtlew f'sens ta' ringrazzjament għal dak li tagħna. U aktar ma nsiru konxi ta' dak li tagħna mbagħad u li mhux tagħna, aktar inkunu responsabbli biex dak li għandna kemm aħna kif ukoll affarijiet li jiġu affdati f'idejna nagħmluhom b'ċerta responsabilità. U San Ġwan ikompli jenna u jagħtina hints biex nifhmu aktar kif għandu jkun dan. Meta d-dixxiepli ta' Ġwanni ħasbu li hu l-Messija, San Ġwan kien ċar ħafna, kien sinċir. Ma pruvax jirkeb iż-żiemel ta' ħaddieħor, ma pruvax jitollaqu fuq dak li kienu jaħsbu n-nies, le. Imma qalilhom b'mod ċar, jien m'iniex il-Messija, jien kont mibgħut qablu. U din tgħallimna wkoll li aħna għandna jkollna l-pożizzjoni tagħna fil-ħajja. Li dak li jutalla nagħtuhulu, nirrikonoxxuh, però narfu wkoll il-missjoni speċifika tagħna. San Ġwan ċar jien kont mibgħut qablu biex nurih. Hawnhekk San Ġwan juri li kien konxju tal-vokazzjoni tiegħu, tal-missjoni personali tiegħu. U l-mistoqsija terġa' tkun il-missjoni personali tiegħi x'inhi? Alla lili għal xiex qed isejjaħli. Il-missjoni personali hija differenti mill-vokazzjoni li wieħed huwa qassis li wieħed jiżżewweġ. Il-missjoni personali hija differenti mir-reazzjonijiet għal ħajja ta' kuljum. Il-missjoni personali xi ħaġa aktar profonda li niskopruha bil-mod il-mod. Jekk issa aħna niċċelebraw il-Magħmudija tal-Mulej u l-Magħmudija tagħna, importanti li llum nagħmlu din mistoqsija. Immint Mulej, x'in il-missjoni tiegħek għalija? Fi kliem aktar sempliċi, inti għaliex ħlaqtni? Jekk jien nagħmel ir-rieda tiegħek x'differenza ħajkun hawn fid-dinja? Jekk jien din il-missjoni tiegħek ma nagħmilx, id-dinja kif ħad tispiċċa ħażin minħabba fija? Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa numu bil-wifqa u rresqu it-talbit tagħna il-mistiera tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-Isqifijiet, għas-Saċerdoti, għal dawk kollha responsabbli mill-Knisja biex jiftakru l-responsabilità prinċipali tagħhom illi jagħmlu r-rieda tiegħek u mhux il-gwadan personali. Nitolbu. Għalina l-koll li jintsejjaħtilna li aħna uliedek biex tagħtina l-erf u l-qawwa tiegħek biex narfu il-missjoni li inti tajtna f'din il-ħajja u nwettquha dejjem aktar. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin il-Pellegrini kollha li jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk li jkunu għaddej minn xi diffikultà. Għamel li dan is-santwarju jkompli jkun għajn fil-imħabba tiegħek tiġi milquha. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina.
tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar jisseb tal-latana, Lubna jrodu bil-ferħ imaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu tibi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej islim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq il-kobor tiegħek u nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħif dawn il-misteri qaddisa. Bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzuħar l-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq ta' sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus, meta wrejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, intfejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Qaddis, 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 mrej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tali d-dixxiepli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-feħel għaw minn tiegħek nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-erwieħ tal-familji Japab u Kassara Ġus, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox,
flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltratek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dejt kelma waħda u tkun minn fejn. Il-ġisem ta' Kristu. Li ġejjin, bir-rigali moħbijin, intri twila il-bot ħafna wara l-kewba mexjin. Betlem twil Ġesu bambin, deb jinġibt mill-li iżjed fin, għaliex inti resetani ta' sema u tal-art. Aħna slaten li ġejjin, bir-rigali moħbijin, intri twila il-bot ħafna wara l-kewba mexjin. Ċenslina sernatik, sabiex nilek natiġir, ġieħu glorja u foħrija lill-Allah il-ħalim. Aħna slaten li ġejjin, bir-rigali moħbijin, il-bot ħafna wara l-kewba mexjin. Jina mirra ser natik, għax ser dbati għal-bnedmin, sabiex nilna inti tibdi u terġa' tina slim. Aħna slaten li ġejjin, bir-rigali moħbijin, mintri twila il-bot ħafna wara l-kewba mexjin.
nitolbu. Mulej inti tmexxi l-poplu tiegħek kull xorta ta' għajnuna. Fit-tieba tiegħek iqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li jaġu. U hekk inħabbirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Dinni la tibki xisjet, ninni Ġesu bandi. Halli, halli, nalbi